Il-paċi u l-fiduċja internazzjonali li jgawdi minna pajjiżna kienu suġġetti li ddominaw parti mid-diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela f'attività politika fir-Rabat Għawdex. Fil-fatt Dr. Bela refera għal gwerra li bħalissa għaddejja bejn l-Iżraeljani u l-grupp militanti tal-Ħamas, fejn fiha qed imutu eluf ta' nies innoċenti u blaħtija. Hawn il-Prim Ministru rimarka realtajiet diffiċli li qed naraw ta' kuljum. Sfortunatament, fin-nofs ta' dan il-konflitt għandek tant civilians innoċenti Palestinjani illi qegħdin jitilfu ħajjithom. Tfal bkejna narawhom imutu, żgħażagħ, familji ħaddiema li jitilfu ħajjithom bl-aktar mod inġust. Dak li għamlu l-Ħamas ħankun ċar ħafna ma jista' qatt jiġi tollerat jew ġustifikat. U nifhem illi Iżrael għandu l-jett illi jipproteġi s-sigurtà tiegħu u ta' niesu wkoll. Imma bl-istess mod aħna ma nistgħu naċċettaw qatt li jmutu iktar nies innoċenti. F'dan l-isfond il-Prim Ministru Roberta Bela nnota l-aġir ta' Roberta Metsola tal-Partit Nazzjonalista li fl-aktar mumenti kruċjali minflok tipprova tagħmel il-ġid tieħu kull opportunità għal pubbliċità personali. Kien hemm min illi minflok uża il-poteri tiegħu, il-mezzi tiegħu, is-siġġu b'saħħtu tagħha, flok użatu dan biex tibgħat messaġġ b'saħħtu biex ma jmutux iktar nies u biex tinstab soluzzjoni għal paċi u biex ma jintilfux aktar ħajjiet inġustament. Rad biss okkażjoni ta' pubbliċità personali kemm se tidher l-iktar fil-medja internazzjonali fl-avvanz tal-karriera personali. X'ħasra, x'ħasra. Madanakollu quddiem dan kollu Dr. Bela sostna li hemm xi ħaġa waħda li taqgħadna li huwa twemmin li bih nistgħu nagħmlu għada aqwa millum. Fil-fatt dwar il-pożizzjoni ta' pajjiżna quddiem dawn ir-realtajiet dinjin, il-Prim Ministru qal li tkun newtrali ma jfissirx li tala għajnejk b'xi mod, imma li tkun newtrali ifisser li titkellem dwar kompromess u dwar il-paċi. U dan huwa dak li jħaddan dan il-Partit Soċjalista, partit ta' emozzjoni. Għalhekk irrefera għal fiduċja internazzjonali li jgawdi minna pajjiż anka bl-aħħar żviluppi brabta mal-gwerra fl-Ukrajna u l-passi li qed jittieħdu favur il-paċi pajjiżna ikun fiċ-ċentru ta' dan kollu. Dan twemmin laburista, dan twemmin soċjalista li kull fejn immur fil-fora internazzjonali nimbuttaħ il-qudiem bis-saħħa. U propju għax pajjiżna huwa neutrali, għax pajjiżna dejjem imbotta l-qudiem soluzzjonijiet favur il-paċi anke waqt li ħadd ieħor kienet jitkellem dwar aktar u aktar u aktar tankijiet tal-gwerra u armamenti, propju f'dal aħħar jiem pajjiżna intażel biex jospita il-Ukraine Peace Formula Meeting li se jkun qiegħed jinżamm ġewwa pajjiżna fl-aħħar ta' dan ix-xahar. Il-Prim Ministru temm jgħid li mill-komunità internazzjonali pajjiżna huwa meqjus bħala interlokutur kredibbli favur il-paċi u d-diplomazija u din hija prova oħra ta' reputazzjoni b'saħħitha li għandu pajjiżna.